174,000 euro. Daqshekk qed iddaħħal kull sena fil-but l-eks Ministru Laburista Justin Caruana minn 4 impjiegi, xogħol li suppost jammonta għal madwar 120 sija fil-ġimgħa. Dan ġie żvelat minn The Shift News fejn ġie spjegat ix-xogħol li suppost qed tagħmel Justin Caruana f'kuntratti li ġew approvati bil-barka tal-Prim Ministru Robert Abela. Caruana hija l-unika membru parlamentari fl-istorja ta' pajjiżna li ġiet imkeċċija darbtejn mill-Kabinett fl-istess leġislatura. U fl-aħħar impjieg li ngħatat Justin Caruana kien mad-Dipartiment tat-Taxxa fejn intażlet għal din il-konsulenza permezz ta' direct order qasam li fih l-eks Ministru m'għandha l-ebda esperjenza u li għalih qed titħallas 78,000 euro fis-sena għal 30 sija xogħol fil-ġimgħa. Apparti minn hekk Justin Caruana qed titħallas 3,000 euro fix-xahar talli qed isservi ta' avukat fisem l-Awtorità tal-Ippjanar Fawdex kif ukoll bħala konsulenta fil-Ministeru tas-Saħħa b'20 sija għal kull ġob fil-ġimgħa. Hija ġiet impjegata wkoll bħala person of trust fejn qed titħallas 20,000 euro fis-sena, apparti l-allowances żejda li qed titħallas qed tirċievi wkoll 40,000 euro oħra fis-sena bħala Senior Legal Officer fil-Victim Support Agency. L-impjieg fil-Victim Support Agency huwa l-unika wieħed li ngħatat wara li saret sejħa uffiċjali b'Caruana applikat ġimgħa biss wara li tkeċċiet mill-Kabinett fl-2021. Permezz ta' dawn l-4 impjiegi l-eks Ministru Laburista Justin Caruana qed titħallas xejn inqas minn 15,000 euro fix-xahar. L-ewwel darba li Caruana kellha tirreżenja kien lura fl-2020 propju wara li ġie żvelat li l-eks Assistent Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta li kien ir-raġel ta' Justin Caruana kellu ħbiberija man-negozjant Jorgen Fenech. Imbagħad f'inqas minn sena wara ġiet appuntata bħala Ministru tal-Edukazzjoni minn Robert Abela iżda tkeċċiet wara li tat kuntratt irregolari ta' 15,000 euro lis-sieħeb tagħha.